Id-Dipartiment ta' Dwana fetaħ il-bibien tiegħu fil-Kapitali Maltija għal pubbliku f'ġurnata ta' attivitajiet għal familja kollha bħala parti mill-ġimgħa għas-servizz pubbliku. Dil-Open Day offrit ħarġa b'differenza l bosta familji li setgħu jaraw mill-qrib ix-xogħol li jagħmlu b'tant dedikazzjoni l-ħaddiema ta' dan id-dipartiment. Is-Segretarju Permanenti Awrini Mario Kutajjar innota żieda fl-ammont ta' nisa li qed jaħdmu f'dan id-dipartiment. Għandek nies mill-management li bdew mill-iħnet u allura jifmu il-xogħol xi jeħtieġ u meta wieħed imbagħad jibda jkejjel ġara u l-progress li sar pereżempju biżżejjed ngħidu li 25% tal-workforce kollha ta' Dwana llum hija nisa. Qabel in-nisa laqas biss setgħu japplikaw. Fost l-attivitajiet edukattivi li ttellew tul il-jum kien hemm dik marbuta mal-iskener li janalizza dak li jkun hemm fil-containers u li tiwassal għal qabdiet rekord ta' droga u sigaretti tal-kuntrabandu. Georgia Drews, wieħed mill-managers fi Dwana, spjega x'jiġri meta jkun hemm suspett f'dan ir-rigward. Daka ovvjament jinżammew mid-Dwana għal aktar investigazzjonijiet u fil-każ ta' droga la darba jkollna riżultat pożittiv ninformaw il-pulizija mal-ewwel. Bħala simbolu ta' solidarjetà, il-ħaddiema ta' Dwana taw donazzjoni l-qdiet mhux governattivi bħal Hospice Malta u ALS Malta. L-Open Day fid-Dipartiment ta' Dwana kienet it-tieni attività organizzata bħala parti mill-ġimgħa għas-servizz pubbliku ta' din is-sena. L-ewwel waħda saret is-Sibt meta Heritage Malta fetħet is-situ l-mużewijiet tagħha f'Malta u f'Għawdex bla ħlas fejn ikkonkorrew aktar minn 12,000 persuna li kellhom l-opportunità jsiru jafu aktar dwar l-istorja ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.